Minkejja li din is-sena jum San Valentinu qed jiġi ċċelebrat l-għadda tal-Karnival, xorta waħda qed jiġu organizzati għadd attivitajiet hekk kif tali festa tifforma parti wkoll integrali mill-kalendarju kulturali Awċi. Il-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri nieda l-programm ta' attivitajiet marbutin ma' jum San Valentinu mifrux fuq 5 ijiem bejn l-14 u 18 ta' frar. Illum propju qegħdin innedu il-programm Valentine's in Gozo, programm mimli attivitajiet anke tul dan il-perjodu ta' wara l-festi tal-Milied, attivitajiet li ser ikomplu wkoll propju wara żmien il-Karnival għal daqstant propju anke dal-istaġun ser ikun staġun li ser ikun qed jattira diversi Maltin, diversi turisti lejn din il-gżira, staġun ukoll li ser ikollu numru ta' attivitajiet għal kulħadd bħal huma kunċerti, drive-in cinema, kif ukoll numru ta' esibizzjonijiet u events oħrajn mifruxa mal-Gżira Awċija. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li għal darb'oħra Għawdex se jkollu sena oħra produttiva fis-settur turistiku bl-impenn tal-stakeholders kollha. Fl-istess ħin qal kif l-impenn tal-istess Ministeru tal-Operaturi f'dan il-qasam tant kruċjali għal Għawdex joħloq esperjenza mill-isbaħ għall-viżitaturi.